ऐसा मुझको लेकिन ग्रांट है शुक्र शुक्र में ना लेकिन लॉन्स लेकिन सेल्फ जब फिर शुक्र में ना इधर ले 300 मिलियन नो मार ग्रांट और कंप्लीमेंट तो मार सेल्फ आम आता है शायद एक तरह मेला आप कौन सी दवान थे को इटालिया ma Salvini ha avuto una condizione e il vaiva infatti Lele, ma Salvini tu hai scredito per l'ewe li aliom mandus da contri per l'ewe l'accetta da Mario Draghi andu prestigio au internazionali io per i metatait Mario Draghi e tait one of the top europeista o one of the top شهات الدسكريبي بحالا the world's leading central banker ما مش دوبيو جو فريدان عنده برستيجيو اللي حفنا اكو عش كنا قبنا توتا البنك سنترالي البنك سنترالي اوروبيا ايوه لأوروبا لأوروبا جا حدو الميب سو حدو الروح كيف تلا بايدن għax liħor beda, liħor, rakif għamel biex iġilek ma kullħar, biex najdrek, rakif għamel, waħda minnom, forsi kellu ftit raġun, Trump forsi kellu ftit raġun, li għaj tismaħna l-Amerikani għanna truppi l-Europa biex jiddefendu l-Europa kontra l-aggressjoni, ecc. Intom mux tħalsu bizzejet, tħidu tħalsu bizzejet, għalġismu, tħidu tħalsu 2% tal-bagġittakom fuq id-difiża. O kienem min laħa għadittu perżent kienem ma laħajiex. Allora fuq il-kustjoni ġa beda jiddarras, insomma, il-relazzjoni beda jiddarras maħħom. Imma mbagħad fuq affarijiet oħra fuq il-kummerċ pereżempju wkoll. Dena għamel l-ċismu fuq il-kummerċ mal-Ewropa, għamel ħafna restrizzjonijiet. U l-World Health Organization, żgur, dik ħareġ minna u sar iġa daqsejt ħarġiet u l-flejm ta' Pariġi fuq il-klima. Il-ftejn ta' Pariġi fuq il-klima, għaliex? Għaliex da' Trump rrid jissalvagwardja l-industri li jħamġu, per eżempju tal-faħam, taż-żejt, daw affarijiet li jħamġu. U ir-raġunament tiegħu, jekk aħna nitlub dal-akkord dal-ftejn, illi il-ftejn jgħid li jridu jitnaqsu dal-affarijiet biex nkomplu nħamġu n-nitsu l-arja tan-nies li qed ngħixu fiha. Irridu nal-qom daw, u beda jgħid isma' jekk nal-qom daw, fejn tfa' ħafna nies barra. Imma isma' inti tittisibilhom xogħol ieħor u tittilsilhom ma' affarijiet illi jagħmlu l-green economy, jgħidu l-green economy u hemm mod kif tagħmel mod ieħor jistgħu jiblok jagħmlu ħafru għall-faħam, jistgħu jibnu daw il-panels tax-xemx u tas-solar energy u jibnu karozzi elettriċi. Per eżempju, Malta ħarġet statistika, dil-ġimgħa ħarġet statistika. Waħda fil-mija biss tal-karozzi f'Malta huma elettriċi, 1% only, just 1%. They are expensive, Dicky, they are expensive. Issa, jekk ovvjament ikun hemm domanda ikbar, il-prezz għandu jorqos. Qed tifhem? Għax inti qed jiżviluppaw, jiġifieri jekk inti waħda mill-prinċipji tal-ekonomija x'inhi, jekk ikollok domanda. Ikbar, u kompetizzjoni, il-prezzijiet jorqsu. Jekk m'għandek kompetizzjoni, il-prezzijiet jolew. Jekk għandek kompetizzjoni, il-prezzijiet jorqsu. All right? Għax inti għandek id-dritt li tażel, meta tażel fuq il-prezz, tażel fuq il-kwalità, imma inti meta għandek il-għażla, ifisser li l-prezz jiflaħ jinżel. U jinżel għax skont id-domanda. Kif ħajja l-għax ċina għal Russja? U l-Europa ċina għal Russja? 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 Le, ma jemmen xej, assolutament, ma jemmen xej fil-human rights. Però għamlu mekk ċina għamlu xi ħaġa li tmur kontra d-dottrina komunista. Li inti daw id-dritt tal-impriża privata
tal-intrapriża privata. Il-moment li taw id-dritt tal-intrapriża privata, ħafna ċinisi saru sinjuri miljonarji u miljonarji, ta' xi ħaġa, xi ħodd mill-aqwa miljonarji fid-dinja bħalissa ċiniżi. Iva, le ma ħanajlek, to be fair, l-standard of living fiċ-Ċina u l-ħafna tal-aħħar. Minn mindu taw id-dritt li jkun hemm impriża privata, intrapriża privata, x'qabel kollox tal-istat kien m'għandekx inti taħdem jew taħdem. Mux għad għadanja xeju, mentri jek se taħdem għall-interess tijak, se tagħmel l-almu kollu biex inti żżid il-ġid, żżid il-ġid tijak u żżid il-ġid tal-pajjiż. Iva, imma issa dik veru, tifhem, jiġifieri, però infatti l-Ċina jikkritikawha fuq it-trattament tal-minoranzi, għandhom minoranzi musulmani pereżempju jittrattawhom ħażin ħafna. U hemm ħafna pressjoni fuq iċ-Ċina biex daw ma jaqgħux jittrattawhom ħażin hekk. U naturalment inti mhux se tibda titkellem kontra l-Gwen kif ġie kulla ħaq iċ-Ċina. Infatti taraw Hong Kong x'inhu jiġri Hong Kong li għandhom tradizzjoni ta' demokrazija li x'kienu taħt l-Ingliżi, Hong Kong għandek dawk li huma favur iċ-Ċina u dak li huma favur li Hong Kong jitaqa' awtonoma taqa' ikollha d-drittijiet tagħha. U l-libertà tal-espressjoni, eccetera. Ma tifhem da qed jiġri hemm. Allora tista li kont se nilhem kan l-aħħar qabel ma nitlu għall-suġġett ieħor wara l-break, nitlu għall-suġġett ieħor tibatilhom. Kont se nkellimkom fuq dal-ħolb ta' stat li sar dal-post jismu Myanmar. Myanmar hija Burma. Burma kienet parti mill-imperu Ingliż, Burma għandek l-Indja fin-nofs, għandek il-Pakistan fil-ġenb u l-Burma naħa l-oħra, hekk somma kif tidher hekk. U Burma hija pajjiż kbir ħafna, ikbar xi darbtej ikbar minn Franza. U pajjiż għandu ħafna rikkezzi. Minn Burma pereżempju famuża r-rubini. Imma dawna il-militar għandu saħħa kbira il-militar hemmhekk. Il-militar għamlu kolb ta' stat fin 1962 u baqgħu fil-poter sa 2011, kważi 50 sena. Mbagħad kien hemm dil Aung San Suu Kyi li speċi kienet membru tal-oppożizzjoni, kienet taħt house arrest, għamlet xi 10 snin arrestata ma stax toħroġ mid-dar. U kienet il-mexxejja kienet li tmexxi l-oppożizzjoni. Issa f'Novembru li għadda saru l-elezzjonijiet u kienet ġa Prim Ministru, jiġifieri kienet Prim Ministru fi 2011. U saru elezzjonijiet f'Novembru li għadda u l-partit tagħha da kaxkar kollu mkien, kaxkar kollox. U l-partit li jissapporta l-militar mar lura ħafna. U dawna il-militar issa ddeċidew li dik l-elezzjoni kienet mbabsa, insomma, allura għamlu praticament kolb tal-istat, arrestaw il-disa Aung San Suu Kyi, arrestaw għad-dar, arrestaw il-president tal-pajjiż ukoll, u waqfu d-dimostrazzjonijiet, imma d-dimostrazzjonijiet ma waqfux dini, id-dimostrazzjonijiet baqgħu għaddejjin, u qed jirreżistu ħafna, jiġifieri naħħewhom l-internet u l-internet naħħewhom biex ma jfissawx jikkomunikaw u xorta hemm din reżistenza qawwija. Issa Biden waħda mill-ewwel affarijiet li għamel sanzjonijiet fuq il-mexxejja tal-kolb tal-istat tal-Myanmar. Hija xi ħaġa li l-pajjiż, insomma, da pajjiż biex ngħidlek għandu storja mqalba ħafna. U l-militar hemmhekk, kont semajtilkom darba jidherli, il-militar għandu ħafna interessi ekonomiċi, jiġifieri għandu ħafna kumpaniji tiegħu imdaħħal f'ħafna affarijiet ekonomiċi. Mur immaġina l-militar u Malta pereżempju jieħu shares fil-lukandi u emexxi dik il-kumpanija u mexxi l-oħra, hekk qegħdin il-militar hemmhekk. Jiġifieri għandhom poter assolut. Poter assolut u però in-nies donnhom. Issa jew mħabba l-fatt li l-komunikazzjoni fid-dinja żdiedet u hija bla biex ngħidlek bla rbit ta' xejn għax issa tikkomunika faċilità kbira.
Allora saru iktar konxi mid-drittijiet tagħhom. U hemm din resistenza kbira sa dalej kien hemm rapporti li attwalment sparaw fuq in-nies, sparaw fuq in-nies, hemm xi feruti, ma jafux hemm x'mejta wkoll. Waqt jarrestaw in-nies id-dar, imorru fuq pereżempju min jitkellem kontrihom u jmorru jarrestaw id-dar, jiġifieri reġgħu waqgħu dittatura li hija xi ħaġa ma tafx hija xi ħaġa kera ħafna llum. Imma dal-pajjiż kbir, jiġifieri hawn Malta ma ħniex affettwati minnu, ma ovvjament hija fl-Asja huwa pajjiż importanti u l-interessanti hu però li f'dal-każ kif ħadtilkom Biden għamel il-sanctions fuq daw il-ġenerali stess, ġifieri personalment. Mentri r-Russja u ċ-Ċina ddifendew, daw affarijiet tagħhom ma ndaħlux aħna f'affarijiet interni ta' pajjiż ieħor. Naturalment tal-iskopijiet tagħhom. Ċ-Ċina ovvjament kif qal is-Sinjur, Ċina pajjiż dittatorja ieħor. Allora id-dittaturi they flock together. Jaqbżu għal xurxin. Le. Ma jiffirmawhomx ta'. Ma jiffirmawhomx, għax huma l-poter, l-poter. Ir-Russja l-istess, ta' Russja l-istess qed jiġri ta'. Ir-Russja l-istess qed jiġri u ma tarax da' Navalny miskin. Velena, kif wasal l-ura arrestaw. Issa se jekkużaw għandu dak ta' 3 snin, għaw sentenza ta' 3 snin. Li ġara fil-kas ta' Russja, kienek bħalma qed jiġri fil-Burma issa, fil-Myanmar issa, dimostrazzjoni qed isiru fil-pajjiż, f'kull parti tal-pajjiż, issa Russja qed ngħidu pajjiż l-ikbar pajjiż fid-dinja. Jiġifieri Russja, dimostrazzjonijiet kontra l-gvern seħħew il-bliet importanti kollha fil-pajjiż kollu, mhux ġew Mosca biss jew ġew St. Petersburg biss. Huwa ġew il-pajjiż kollu u dan għandu ħafna followers fuq il-Facebook u fuq it-Twitter, dan Navalny u anke l-mara tiegħu tkellmet issa u insomma. Hija jiġifieri dawna ħanajdlek ibżgħu għall-poter, dajlu fil-poter 20 sena Putin fir-Russja u l-poter intorant jogħġbu. Dana waħda mill-affarijiet li ħadwa kontrih, għaliex dana hemm xi palazz kbir, bena xi palazz kbir fil-Krimea, mista biex lussu fih, all right, u naturalment jgħidlek kixif li għajni bil-Malti. Bate, mhux tiegħu xejn żgur. Insomma. Mela, ħaneqfu għaw issa dan iġu lura nkellimkom fuq xi ħaġa oħra. Jekk jista' jkun fl-10 kunu għaw, please. Thank you.